هللويا نلقاكم أساس أخوة ودو كل تسجونا من فوق اليوتيوب نلقاكم على دان المساج الليلة الملئي بوجيلي كلمة فوق قلبي باش نبدأ نعلم فوقها. الليلة هنبدأ سيرية تعليم في الويكندز اللي جايين يا كالاريت فوق الامبورتانسة البيبيا والامبورتانسة الكلمة الله. ونمن الملئي يريليسيا ريفيلاسيوني في قلوبتانا وهتراو كمية امبورتانتي ونمن اللي هتدبيركم انتم وهندبيركينا. كل هتقبض البيبيا في ديخ ويديني ورايا ديني الكلمة الملئي يا كلمة حية يا كلمة اترنا يا كلمة اللي خرجت من القلب تلا نفسه اسبيراتا من الاسبيرتو سانتو. Grazie mole Adis للكلمة تياك وصلت في حياتي ولينا قعدتوا أتكتر ما نرجع نكون لسه السكتر من لوم القديم نرشيف الكلمة تياك مولاي وجراتسي تالفيقان تالخلسين والباركيت كل اللي يجوا في حياتي برمس الكلمة تياك في اسم جيسوس كريستو آمين. هللويا. هنبدأ من كتاب تجواني كابيتلو 1 فيرس 1 وهنراو كل يوم كلا تسمعوني جينيسي كابيتلو 1 فيرس 1. المساج اللي عند اليوم اللي هنبدا مش هنكملوا مش هنستغلوا ما هنبديه هو الامبورتانسا الكلمة الله. Ovviamente ما نستاش نبريتند اللي شغات يقول هو كريستيان وما يمنش في الكلمة الله. Però hemm tant revelazzjoni anke f'dak l-statement li llum ħanibdew inħaffru għad-deb f'dak il-muli għandu għalina. Fil-ktib ta' Ġwanni kapitlu 1 vers 1 xi wħud mill-Bibji jgħidu kelma, xi wħud mill-Bibji jgħidu verb. Però tfisser l-istess il-kelma logos. Fil-bidu kien il-verb jew fil-bidu kienet il-kelma. U il-verb kien ma'Alla, il-kelma kienet ma'Alla. U l-verb jew il-kelma kien Alla. Xi ħaġa interessanti fl-Induiżmu u jekk misser żball anke fl-Iżlam jemnu li l-kelma tal-Alla hija eterna. U l-kelma tal-Alla hija nnifisha Alla. Imma interessanti hija li fejn hemm il-kelma tal-Alla hemm Alla. Fejn hemm il-kelma tal-Alla hemm Alla. U l-kelma tal-Alla hija rilisjata hija fejn hemm Alla jopera. Aħna bħala Kristjani pentekostali, karizmatiċi tal-kelma tal-fidi u apostoliċi nemnu fid-doni tal-Ispiritu Santu. Kif suppost kull Kristjan suppost jagħmel jekk jaqraw il-Bibja. Però hemm ċertu affarijiet li jsiru pereżempju permezz tal-fejqan, ċertu fejqan isiru permezz għad-doni. Sewwa? Però ħanidkom xi ħaġa ħwa. Jekk naqbdu dak li l-mule għandu għalina llum, kemm importanti l-kelma, ngħidlek li inti tista' dejjem tibbaża fuq il-kelma qadisa tal-Alla mingħajr ma jkollok operazzjoni jew ħidma tal-Ispiritu Santu preżenti topera ta' don, bħala don, karizma, u xorta tfiq bil-qawwa tal-kelma tal-Alla. Jiġifieri, you do not need the stirring of the Holy Spirit or a gift of healing to operate because with the word alone you can be healed. Bil-kelma biss weħida tista' tfiq. Bil-kelma biss. Aħna ninsew li l-kelma tal-Alla hi nnifisha Alla. Forsi moħħna dal-karawetta ma jefhimx 100%, imma lill-Alla u l-kelma ma tifridhomx. Ma jistgħux jinfirdu. U lill-Alla li aħna naduraw wieħed mill-ismijiet tiegħu huwa il-kelma, the word. Wieħed mill-ismijiet li ta' Alla li aħna naduraw għandek Yahweh, Adonai, El Shaddai, Elohim, El-Alien u whatever. Ma wieħed mill-ismijiet tiegħu huwa the word. Il-kelma. Allura fejn hemm il-kelma hemm Alla issa. Jiena fid-dar
fuq wieħed qolila ħarira xejn il-mikrofon wara please. Fuq parti mill-lamara tad-dar tagħna għandna Bibbja kbira sabiħa miftuħa. Jekk ħafna minnkom iżommu biss il-Bibbja hekk ma jfisser xejn. Sabiħa li kollok Bibbja miftuħa fuq jinaf xi senduq jew xi sottospecchio jew xi komodina sabiħa. Imma b'daqshekk billi kollok il-Bibbja hekk ma jfissirx li għandek l-Alla jopera f'ħajtek. Sewwa għax inti dik hija għalkemm powerful u qawwija u hija onorabbli għal Alla, qed tonora lil Alla bil-kelma tiegħu li tiftaħha f'darek bħala ktieb, però l-kelma tiġi irrilisjata spiritwalment. Sewwa hemm il-kelma miktuba u hemm il-kelma mitkelma, jiġifieri spoken. Issa f'dan is-sensiela ta' tagħlim bl-għajnuna tal-mulej ħanidħlu fuq daw il-kunċetti u prinċipji tas-saltna. Għaliex għax qabel il-kreazzjoni kien hemm il-kelma. U dak kollu li sar, Ġwanni kapitlu 1 vers 3, xejn ma sar permezz, jekk mhux permezz tal-kelma. Lut kapitlu 11 vers 3 tgħidlek dak li aħna naraw sar u ġi kreat permezz dak li aħna ma narawx, il-kelma. Kemm hija importanti li inti tkun taf il-kelma tal-Aziz aħwa. Tkun verament mitħla sew tal-kelma tal-la. Fil-ktib ta' Ħosea kapitlu 4 vers 6, kulħadd jgħidha warajja, Ħosea 4 vers 6. Il-poplu tiegħi jiġġarraf minnu qas tarfin tal-kelma. Morru fit-tieni Pietru, fil-ktib ta' waqt li tmorru fit-tieni Pietru, għandek Ġenesi kapitlu 1 vers 1 ċitajt. In the beginning, fil-bidu, Alla qal. Mela fil-bidu, il-kelma tkellmet. Fil-bidu, il-kelma tkellmet. In the beginning, God said. Fil-bidu, il-kelma immanifestat. Fit-tieni Pietru, kapitlu 1, isimgħu għax jgħid. Kemm minnkom tixtiequ tikbru fil-grazzja tal-Alla. Amen. Kollha kemm aħna rridu nikbru fil-grazzja tal-Alla. Imma isimgħu għadi, vers 1. X'mun Pietru għaddej apostolu ta' Ġesu Kristu lil dawk li għal ġustizzja tal-Alla Salvatur tagħna Ġesu Kristu kellhom ix-xorti li jkollhom fidi għażiża daqs tagħna. Jiena inti il-fidi tiegħi hija għażiża daqs tal-apostli. Anzi, daqs ta' Alla. Grazzja lilkom muslim bil-kotra, grazzja. Kemm tiftakruhom xi minnkom jiftakru xi tfisser kelma grazzja? Grazzja, li għadej iktar ta' dik. Because it's the cheapest level of type of expression of that word. Vera it is, imma ħafna Kristjani is the only thing they know, that seems. In this church you have to know much more than that. You should, because you've been taught a lot more than that. Ġifieri meta jgħidilkom xi tfisser grazzja dejlix għal merited favor. Bħala Kristjani ta' River of Love intom itgħallimtu ħafna iktar minn hekk. Il-kelma grazzja tfisser il-qawwa tal-Alla li topera fik li inti dak li inti m'intix kapaċi li tagħmel permezz tiegħek Alla jagħmel minnek. Jiġifieri bl-Ingliż, the grace of God means the supernatural ability of God working through you, helping you accomplish that which by yourself you cannot do. Jiġifieri tifhmu? Jiġifieri just unmerited favor. Tajjeb, ma m'għamilx żball. Imma for River of Love types of Christian, don't tell me that. Amen. Imma favor, il-kelma, il-grazzja li inti favorit. U li l-qawwa tal-Alla qed topera fik. Mela isimgħuha. Grazzja il-qawwa tal-Alla topera fiko. Dik l-istess qawwa soprannaturali li tajnkom tagħmlu u tilħqu
dak li bis-saħħa tagħkom m'intomx kapaċi tagħmlu, u slim ix-xalom bil-kotra li ma jonqoskom xejn u jkollkom b'abbundanza f'kollox, tkun tagħkom bil-kotra. Imma da jseħħ bis-saħħa tal-għarfien tal-kelma. Dan iseħħ bis-saħħa tal-għarfien sħiħ tagħkom ta' Alla u ta' Ġesu Kristu. Mela da kollu jiena u inti nikbru fil-grazzja permezz tal-għarfien. Ħafna minnkom ġejjin minn background Roman Catholic. Li fil-Bibja la jisejħu Roman u laqqas Catholic jisejħu Kristjani. Li tfisser jimitaw lil-Messija u jixbħu lil-Messija. Imma, apparti minn hekk, meta jiena u inti ġejna mid-dlamijiet ta' Ruma u skoprejna lil Kristu l-Messija ħaj, skoprejnieh għax xi ħadd qasammana il-kelma u l-verità tal-kelma li ħelsitek, deliverjatek, ġabitlek id-dawl fil-ħajja tiegħek. Qed inħares li joħti hawnhekk waħda minnhom li bħajassa sejra Iva Pastor naqbel miegħek u niftakar fejn kienet f'komunità li hemm ħafna tajjeb, karizmatika u kieku ngħidilkom, mhux ngħidilkom, sewwa li hemm waħda you will be surprised. Li meta di u kienet anka oħt li tkun fuq it-televiżjoni ġieli rajniha, suppost bil-Bibja miftuħa, imma l-Bibja ma kienx hawn. Kienet biss fuq is-senduq. Qed tifhmu? U laqsa. Għaxis din l-istess persona li da fosna li ta' testimonjanza tagħha pubblikament qudiem Malta. Halleluja. Ħalli l-estu l-postiġit, ħalli meta jisimaw jkollhom fejn jiġu n-nies li ħaġej. Thank you Lord. Meta ġiet hawnhekk wara li għamlet rusmata programmi fuq televiżjoni, u l-ewwel intaqgħet mal-kelma tal-ewwel inħarset mid-demonju. Kif jista' jkun? Kif tista'? Kif tista' ma tċempilx? Għaliex, tidnejlek għaliex faċli. Għax hija komunità li m'hemmx importanza u prominenza tal-kelma. U la ma jistax kollok revelazzjoni tal-kelma jekk il-kelma biex imxandra. Jew kien tgħidlek kien hemm ftit kelma, ma jekk ikun hemm it-traduzzjoni, il-Bibja tgħidlek il-traduzzjoni toħnoq il-kelma. It-tradizzjoni toħnoq il-kelma. Fil-ktib ta' Mark kapitlu 4, Luqa 8 u Mattew 13, hemm il-parabola. Tiftakruha? X'inhi il-parabola? U li Ġesu jgħidilna fuq din il-paraboli kollha huma mibnija u jekk ma timx din il-parabola m'inti ħad tifhem l-ebda waħda minnha. Li ma hija parabola ta' żerrija u ż-żerrija x'inhi? Il-kelma li meta tirċivija taħilsek, tredek, tfejqek, halleluja! U teħilsek mid-dnub, teħilsek mill-ħakma tax-xitan, teħilsek mid-tradizzjonijiet ta' Ruma, tal-Amerika, taċ-Ċina u kwalinkwa tal-ieħor li joħnoq il-kelma qaddisa tal-Alla. Halleluja. Għalhekk imbagħad nies isiru Kristjani. Għax jiena tlajt ġo Knisja bħalma ħafna minnkom kontu. U qatt m'għandhom qatt f'isem Ġesu Kristu terġgħu tkunu. Sewwa, fejn jiena meta kont ngħidilhom imma xi tgħid il-Bibja dik kitbuha n-nies. Mal dak li qed tallem inti minn fejn rajtu. Mhux raġel ieħor kitbu dak qed temmenin. Mela hekk ħanemmen ta' raġel dak u da ta' ħafna raġel mela ħanemmen da. Sewwa meta xi ħadd jgħidulkom imma dak in-nies ta' kitbuha. Rila tal hemm ħafna risposti għalija minn hekk. Imma it-twemmin minn x'imkien ġie. Issa twemmin tagħna jrid ikun bbażat fuq il-kelma qaddisa tal-Alla. U meta tibbaża t-talim tiegħek fuq it-talim tal-kelma tal-Alla, qed tibbaża t-talim tiegħek fuq Alla. Għax il-kelma u Alla huma ħaġa waħda. Halleluja. Amen. Infatti ħafna minn Kristjani jiżvijaw għax ħajjithom mhix mibnija fuq il-kelma. Mattew kapitlu 7 ta' fuq l-Iskrittura. Xa tgħid? Fejn Ġesu jgħid il-bniedem għaqli, il-bniedem wise jibni ħajtu fuq xiex. Fuq il-blata, u l-blata f'dik il-storja x'inhi? Il-kelma. Jekk trid tfiq, itallem il-kelma. Jekk trid tinħeles, aqra l-kelma. Jekk trid titbirek, ibbaża ħajtek fuq il-kelma.
Amen. U meta tibbaża ħajtek fuq il-kelma, inti tkun sot u xejn bħalma tgħid fis-Salmi 119 vers 165 li xejn ma jfixklek. Xejn ma jfixklek. Ngħidilkom xi ħaġa oħra. Għal dawk kollha Kristjani qed tara dan il-video li waħda minnkom qed tivvedjani. Xejli. Okay. Għal dawk il-Kristjani li jindom qed taraw dan il-programm u ma jismux ħadd għalik. Imma dawk il-Kristjani li tieħdu għalikom. Ngħidlek għaliex tieħdu għalikom? Għax m'intix tibni ħajtek fuq il-kelma. Il-Kristjani li huma faċilment offenduti u ħafna drabi biċċuċċati, mhux offenduti pereżempju għax il-pastor qal jien naf illum inħoddew nibdew nadduraw il-Budda da, kieku ngħidlek aħrab. Sewwa, imma biċċuċċati. Aħwa meta inti tagħmilha ma' ħadd ieħor, ħajkollok opportunità tiġi offenduta. Aħna kollha differenti. Jiena nemmen li kollha min qiegħed River of Love għandu l-imħabba għall-mulej u ħobb il-mulej, imma aħna kollha umani differenti. Jekk għandek 300 ruħ għandek 300 opinjoni. Go and deal with that. Allora fejn insibu l-komunalità ta' dan? Fil-kelma, f'Ġessu. Dak li għadna biss, la l-ħaxix ma jqadna, la l-karozza ma jqadna, la l-partit ma jqadna, la l-ġim ma jqadna. Kristu il-kelma jqadna biss. Għattifmu, għax pija kullħat tar-rasu jagħmel li jridu. Sewwa, imma x'aħna skoprejna l-Kristu ninaqdu, għax fejn hemm il-Kristu, fejn hemm l-Ispiritu Santu mill-għaqda. Amen. Halleluja. Tipprovax tingħaqad magħhom fuq il-politika? Brother, jalla li jara dan il-video, jalla taraħ. Mhux ħajlek isma', mhux ħajlek isma' ovvjament għax mhux l-unika wieħed. Għalli ma niġi River of Love iktar għax kien hemm xi ħadd fil-River of Love kellu jinnaf partit bandiera tal-partit. Isimgħuni aħwa. Jina għalija żomm imma mill-liema partit tridu. Ivvutaw liema partit tridu. Imma provaw kunu wise, tkunu x'taxkil għal ħudkom fil-mulej. Imma dak li tfixkel, u dik li tfixkel għax dak għandu partit u għandu partit ieħor, tidnejlek għaliex tfixkilt, iktiba sew. Għax m'intix qed tibbaża ħajtek fuq il-kelma? Full stop. Ħaddalija x'hemmhekk hemm dawk tan-naħa l-oħra. Mela aħna hawnhekk nendorsjaw xi partit. Jekk inti għandek xi ħuk li huwa kontra l-partit li tas-sapporti tantik più tiċċabċab int isek balalu. Viva, viva, viva! Infakkarkom kemm il-gvern waqa' matul iż-żminijiet, imma Ġesu Kristu ma jaqa'. Sewwa. Meta jasal iż-żmien għall-votazzjoni, vota u għamel xogħolok that's it. Imma jekk ħuk huwa ma' kulur differenti minn jekk għandu dritt bħal m'għandek int. Mela toqgħod tuħu għalik għax dak għandu qed jolli lil ieħor u dak ħallihom jolli li jridu. Issa jekk jiena kieku ma nagħmel lil ħadd. Full stop. Minu Kristjan vera ma jolli la kapu laqqas ieħor. Għandek dritt ivvota lil min trid ma toqgħod toddel lil ħadd minnhom. Għax tafx nemmen jien, nemmen li kollha l-butom jagħmlu ma għalik. Għax inħobkom, kemm inħobkom, misni ma nħobkom, xajduni ziġġu bħal dak. U ma tattalajduni għafu għamilt għadak li ridjien, x'ma nħobkomx. Wakey. Issa minn ħalih fuq hekk, taf għaliex? Għax ħajtek mhux mibnija fuq Kristu fuq il-kelma. As simple as that. Tif nħobbok vera, dak li s-sallap għalik. Dak li boħobbok vera. Aħjar il-pani politika għam dak li z-suppor sen politika, xħal speċa politika ġoħra. Ibni ħajtek, eġil dak taħdek, ibni ħajtek fuq il-kelma. Għax jekk ma tagħmilx hekk, illum jew għada darek ħad iġġarraf. U ħanejdlek jekk ħajtek ma tkunx mibnija fuq il-kelma, ħaqek li tiġġarraf. That's what you deserve.
Għax inti taf suppost il-verità. Jiena meta jgħid partit mod ma nuħux għalija. Meta jgħidu partit mod ieħor ma nuħux għalija għax ħajti mija bbażata fuq l-ebda wieħed minnhom. Nista' ngħidilkom daw kollha jiġu minni għala bibhom. U minnek żgur ukoll. Ibni ħajtek fuq il-kelma. Ibni ħajtek fuq Kristu. Tkunx balalu. Biex imbagħad fuq il-Facebook, praise the Lord, I love Jesus. If you love Jesus, you'll be here. Fil-kesħa, fil-bart, fil-xita, fil-sħana tkun hawn. Għax inti taf li da tkun hawn biex tobdil dak li vera tħobb. U le, mu ħana apologġa għal ħadd għax qed ngħid huwa dak li huwa verità assolut. U jekk offendejt ruħek, qed ngħidlek għaliex għax ħajtek mhix mibnija fuq il-kelma. Full stop. Ibni ħajtek fuq il-kelma għax ir-riħ ġej. Il-mewġ ħajħabbat. L-art ħatitrijat. Imma d-dar tiegħek jekk hija mibnija fuq il-blata li hija il-kelma mhix ħad iġġarraf. L-gvern ikun fil-poter, l-partit ikun ma tagħmel l-ebda differenza x'ħajti hemm mibnija fuq il-kelma. Amen aħwa. Grazzi Ġesu. Mela jekk jiena u inti nikbru fl-arfin, tkun taf il-kelma, taqra l-kelma, timmedita l-kelma, tisma' x-xandir tal-kelma, tikol il-kelma, breakfast, lunch u dinner u daqsxejn nuggets in between. Infatti, Kristjani ta' knejjes bħalna fl-Amerika taf xi sejħulhom word people, word churches. Kontu tafu intom? Jissejħu kol kelma tal-fidi. Ma taf xi jissejħu l-Amerika? Jekk tmur tant il-Yellow Pages, per eżempju għandek Pentecostal, għandek Charismatic, għandek Methodist, għandek Baptist, hemm l-lista ta' churches bħalna jgħidulhom word churches. Tidnejlek għaliex? Għax il-ħin kollu jollu l-kelma. Kif suppost, actually. Kull ma jgħidu jipritkaw kollu mill-kelma. Ek jissejħu, Knisja River of Love is a word church. It's a Holy Spirit church. It's a faith church. It's a love church. It's a kingdom church. Yes, but we definitely have to be a word-based church. Otherwise, there's no church. There's just a gathering, a club. Hallelujah. Amen. Gloria lilek Ġesu. Mur fi ktib tal-Atti tal-Apostli, kapitlu 17. Ħanajdkom aħwa. Ara ma taħsbux u toħdu for granted li dak li tafu intom nies ta' River of Love, kull Kristjan f'Malta jafuh, U laqqas fid-dinja. Issa, ħalli nagħmluha ċara. Kull min vera għandu l-Kristu, vera, huwa salvat. Imma inti tista' tkun Kristjan sejjer il-ġenna u kull jum taqla tkaxkira minn għand ix-xitan. Għax m'intix ħajtek mibnija fuq il-kelma. Sewwa? Però meta xi 3 snin ilu, 3 snin ilu, pastor minn Malta, well-meaning, sweet, loving, mux ħajdilkom minnu, u s-saqsunix, mux ħajdilkom, xmarritin ħammeġ il-ħat. Ma pastor, jiġi jgħidli, għax sema xaħġa fuq ċertu xaħġa li għedha fil-bibja, għalli di xedda xed jgħid, għedha taf li di għedha fil-bibja, għalli fejda,
Hello? Okay, wasalna. Kem tiswa l-imtada? Kemm għamilkom tafu x'inhi l-imtada? Drama school. Tipprovvedizza? Mhux tipprovvedizza, x'għamel? Timprovvizza, tispiċċa bla żawn. What do you do? Amen. Signs and wonders. Mela, fej kont. ġi għajli dar-raġel, għalli fejni, u għalli orejtilu fil-bibja ħwa. Wara jagħmel snin pastoring di, għatmarata. Assistant pastor, li ġi minn knisja oħra, l-lum jgħad fostna. Pastor, hello, sweet, loving, whatever, God bless him. Ġi dal-assistent ġo dan il-knisja. U ġi għajli għaxaħna, smajna kontra dan it-tip ta' talim. Tu taf li dikeda fil-Bibja? Għalla, kif għorajdilu? Jgħataw fost nara. Għedden ħares lejja, bħalizza. Għalla, kif jista' jkun? Fetaħ? Taf xkienet il-reaction? No. Għara ma taħsibx li poġġejta jena jem. Tidejlek għalix? Għax ħafna minn nies mhux vera jibnu l-ministeru fuq il-kelma. Jibnu fuq jew esperjenzi, jew fuq xi talim tad-denominazzjoni tagħhom. Sewwa? Allura mbagħad ipallaw għax semgħu xi ministeru li minn għalihom li jaħsbu x-xogħol tagħhom li jqogħdu jisponu l-ministeri l-oħra. Sewwa? Meta juru l-injoranza ta' kemm ma jafux il-kelma. U m'għandhomx rivelazzjoni tal-kelma. Aħwa, kula l-kelma, kull jum. Għara, mux xaħat minnkom li ġidej li jina għrajta l-Bibja ta' ġibda. U għad muħad izbidġa. Min jaf kolla minnkom, kam minnkom taqra l-istess passaċ u lada terġa taqra xaħġa differenti. Taqra l-istess ktib u lada terġa taqraħ differenti. Għax huwa l-unika ktib ħaj fid-dinja. Jina u inti ridu nibataw ħajtna fuq il-kelma tal-la. Fi ktib tal-Atti tal-Apostli, kapitlu 17 morru hemm. Halleluja, vers 25 nisimgħuha. Ħanibda minn vers 24. Atti 17 vers 24. Alla li huwa l-kelma li jagħmel id-dinja u kull ma fiha u li jusid is-sema tal-art ma joqgħodx f'tempji maħduma bl-idej. Anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bnedmin bħalli kieku kienet tonqsu xi ħaġa u li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Alla li huwa l-kelma, il-kelma li hija Alla, minnu kollox, minn din il-kelma kollox joħroġ. Vers 28. Aħna fih nejxu, nitħarku u aħna u kif għalu ġuħud mill-profeti tagħhom, mill-poeti tagħhom, aħna tassew nisel tiegħu. Ħana milkom hekk isimgħu 28. Aħna fiha fil-kelma nejxu. Aħna fil-kelma nejxu. Nitħarku fil-kelma. Nieħdu n-nifs tagħna fil-kelma. Kull is-sounds kollha tad-dinja ġew ikkreati mill-kelma. Il-ħsejjes mill-kelma. Il-kreazzjoni kollha ġiet mill-kelma. Xejn ma jeżisti barra mill-kelma tal-Alla. Xejn. Xejn. Jiena u inti frott tal-kelma kreattiva ta' Alla. Xejn. Xejn muwa eżentat mill-kelma. Kif jirrispondu xi wħud
Forsi tkun differenti minn wieħed għal ieħor, imma xejn. L-anġli huma kreati mill-kelma. L-umani huma kreati mill-kelma. L-umani ikkreati mill-kelma. Kollox ġej mill-kelma. F'Mattew 4 vers 4, Ġesu jgħid il-bniedem ma jistax jgħix jekk mhux bil-kelma talla. Fiha ħafna sinifikat dik, xejn eżattament hija di. Il-bniedem ma jgħix bil-ħobs u bl-ilma biss imma b'kull kelma li toħroġ minn fam Alla. Imma tfisser hija di li l-bniedem ma jistax jgħix mingħajr il-kelma talla. U ħanejdikom ħaġa, anka l-bniedem li jiġi jgħidlek jiena ma nemmenx fil-Bibja, anka dak ma jistax jgħix mingħajr il-kelma talla. Għax fil-kelma talla qiegħed jgħix. Fil-kelma talla qiegħed jgħix. Għax kull ma kreat, ġi kreat il-kelma. Anka dak li għażel ikun balalu jgħid ma nemmenx fil-Bibja, waqt li qed jgħid hekk, u stess qed jikkonferma li jeżisti permezz tal-kelma. Għax xejn ma jeżisti mingħajr kelma. U dan huwa bidu ta' talim. Biex anka inti tifhem il-fejqan, pereżempju, kull kelma talla, kulħadd jgħidha warajja, kull kelma talla hija encapsulated bl-Ingliż, bil-Malti kif tgħidha? Mimlija. Anzi ħan jgħidha daqsxejn differenti bil-Ingliż. Every word of God is pregnant with life and purpose. Iżajja 55 vers 8 sa 13, Alla jgħid kull kelma li toħroġ minn fommi jien nibata għal skop u għandha destin. U ma terġax tiġi lura vojta. Ġifieri mhux vojta, ma terġax tiġi lura mingħajr ma tkun seħħet dak li nabattalija. Ma nisimgħu nisis. Meta jiena tlab fuq it-tifla pereżempju ta' our sister, Sheryl la jisajt fuqha. Il-kelma. Meta jiena qedtilkom Alla ħajqajjem nies miljonarji ġewwa River of Love u diġà bdiet issir, Sheryl li jisajt. Meta jiena qedtilkom ħajibdew jiżdiedu u ħajkolkom viżjonijiet, Sheryl li jisajt. Xejn ma jsir minn il-kelma. U once li l-kelma tiġi rilajsjata, tibda taħdem. Tibda tikkrea. This is such a powerful concept. Once li l-kelma tiġi rilajsjata, mhix ħa tiġi lura vojta. Tibda tikkrea. Mela l-moment jiena għedlek int li għandek l-istonku tiegħek qed juġġak fi issa stess. Irċivi. That's it. Il-fejqan beda jaħdem fik. Biex bil-kelma. Fil-ktib tas-Salmi 103 vers 20, il-Bibja tgħidlek li l-anġli tal-mulej jobdu il-kelma. Jiġifieri jekk inti trid l-anġli tal-Alla jaħdmu għalik, trid tirlisja lax taħseb. La t-nejjieħ tiegħek jew il-bikki tiegħek jew titħassar ir-rilisja l-kelma. Għax l-anġli marbuta mal-kelma, marbuta malla li huwa l-kelma, li marbuta malla l-verb li sar kelma u l-kelma li sar bniedem, l-anġella kollha marbuta mal-kelma. L-unika nifs li jieħdu l-anġli huma l-kelma. In-nifs tal-ġenna, in-nifs tas-sena hija l-kelma. U hija kelma ħajja kreattiva. Se jekk jiena u inti noperaw b'revelazzjoni, meta jiena niġi ngħid pereżempju xi ħadd ngħidlu xi ħadd għandek rasek tuġak, irċivi issa irċivi l-fejqan. X'għadni kif ir-rilis jgħid? Mhux il-fejqan, il-kelma. Meta Ġesu qal il Pietru imxi, Pietru fuq l-ilma. Mhux fuq l-ilma mexa, fuq il-kelma. Dik il-kelma saret kreazzjoni. Saret minn invisibli saret tangibli. Allura meta inti tgħid għax passer mhux qed inħoss l-ispirtu, jew mhux qed inħoss l-anointing, m'għandek bżonn tħoss xejn, il-kelma waħda kreattiva. That's powerful. That is powerful. In fact, that's absolute power.
Għax il-kelma hija Alla. Let me tell you this. Kull darba li nirrilisja il-kelma qed nirrilisja il-Alla. Kull darba li qed nirrilisja il-kelma qed nirrilisja s-sopranatural. Kull darba li qed nirrilisja l-kelma qed inbiddillek ħajtek lilek. Inkluż id-DNA li bħalissa qed jiġri ma' demmek. U dan mhux Gordon ġemma x'qed jgħidu għalkemm biżejjed jekk jgħiduhu, imma qed jgħidu anke xjentisti. Il-kelma mistqarra tbiddel anke d-DNA ġol bniedem. Kontu tafu? This is scientifically proven, ta' mhux qed nivventa jien da. Meta aħna nitolbu għaliex it-talbu importanti. Mela meta jiena nitlob fuq xi ħadd u ngħid fissem Ġesu Kristu jkun fejn xi jgħid il-kelma. Meta jiena niddikjara permezz tal-ġrieħi ta' Ġesu Kristu fejn inti xi jgħid il-kelma. Meta jiena ngħidlek li l-bżonnijiet kollha jiġu tiegħek mill-ħuqa, xi jgħid il-kelma. Meta jiena ngħidlek inti mbierek jiena jgħid il-kelma. Meta jiena ngħidlek li inti r-ras u mhux id-demb, insejri l fuq u mhux isfel, xi jgħid il-kelma. Mela kontinwament inti qed tgħix bħal ħuta kontinwament tgħix fl-ilma hekk inti l-atmosfera tiegħek hija l-kelma tal-. U jekk u biex inti biex topra u tara kreattiva fik, tkollok revelazzjoni. Issa min m'għandux revelazzjoni xorta qiegħed fiha, ma mhux qed jattiva. Isimgħuni aħwa. Ħanejda bl-Ingliż I am so pregnant. Men can get pregnant too. Bil-kelma tal-Alla. Everything in the kingdom of God, everybody say it, everything in the kingdom of God is activated by the word. Italiani, ogni cosa nel regno di Dio si attiva con la parola di Dio. Kull ħaġa fis-saltna tal-Alla tiġi attivata permezz tal-kelma. Everything in the kingdom is activated by the word. Everything is created by the word. Meta jiena kont għadni Ruman, reliġjuż, mitluf, miskin, kon nibbaża dak kollu li konna men f'ħajti fuq xejn li persuna. Sakemm fil-ktieb ta' Mark kapitlu 7 minn vers 6 sa 13 nara passaġġ li jbiddil li jaqlab li ħajti. Fejn Ġesu jċanfar lil Fariżej li supposta jgħalmu l-kelma u jgħidilhom intom ġibtu l-kelma tal-Alla fi xejn permezz ta' tradizzjonijiet li intom għaddejtu minn ġenerazzjoni għall-oħra. Eżis aħwa, taf li l-kelma għandha l-edewwa? It-tradizzjoni tal-bniedem. Li ġib il-kelma fi xejn. Ġib il-kelma tal-Alla fi xejn. Tgħid li jiena m'għandix issa taħt it-tradizzjoni ta' Ruma, u attenta x'issa jkollok tradizzjonijiet oħrajn. Jista' jkunu forsi tradizzjoni ta' kif taħseb int. X'jidillek int, dak tradizzjonijiet huma prinċipji li skont it-tieni Korinti kapitlu 10 vers 5 il-Bibja tgħidlek huma ħsibijiet, raġunamenti li jridu jiġu mġarfa. Tifhem dawk huma forma ta' tradizzjonijiet oħra. Qed tifhmu aħwa. Mela kull meta inti titfiq meta kien hemm dak ir-raġel kien ċenturjur għandu ikun u marant il-mulej u qallu mulej qallu l-qaddej tiegħi ma jiflaħx fis-sodda kważi ħajmut nitolbok please għamel xi ħaġa u Ġesu qallhom ħajja ħammar male. U dawaf tiġi xejn. Qallu mallem id-dar tiegħi tant hija maqluba. Is-sodda llum għamiltix u hemm ta' ħarbit, kull m'għandek tgħid biss kelma. U l-qaddej tiegħi ikkun infejjeq. What we need to get the revelation of the word of God. Fil-ktib ta' Mattew, l-iskrittura tgħidlek Ġesu kien ikeċċi l-xjaten b'kelma.
Għaw Pentekostali fid-dinja biex ikaxxu x-xjetan jridu jagħmlu ruxma ta' services, ruxma ta' storbju, ruxma ta' drums, ruxma ta' trombi. It's fun, but it's not Bible. Jekk ikollok revelazzjoni li intu Kristu, intu l-kelma ħaġa waħda, I'm going to make some religious demons right now manifest. Jiena u Kristu ħaġa waħda, dak li ngħid jien qed jgħidu Alla mhux Gordon. Għalhekk meta jnettilkom meta il-predikatur qed jitkellem taħt l-anointing tal-Ispiritu Santu, dak li jgħid qabdu dan għalija. Barka, għalija, fejqan, għalija, ħelsin, għalija, prosperità, għalija. Mhux jgħid għal min idi. I don't care, għalija. Amen, brothers and sisters. Receive, praise and worship. Kull ma int għandek bżonn f'ħajtek, kelma waħda. Kelma waħda tbiddillek ħajtek. Kelma waħda! Naf li għaw min ħaj manifestaw id-demonji reliġjużi tiegħu. Kelma waħda tagħmlek sinjur. Le mhux spirituali biss qed ngħidlek, għax aħna diġà sinjuri spiritualment, tagħmlek sinjur anke finanzjarju. Kelma waħda biss. Kelma waħda għandek bżonn biex tfiq. Meta kien hemm dik l-oħt hemmhekk kara, bil-qiegħda tħares lejja titkarraħlix eżist. Kella boċċa taħt idea, tiftakar kellek. X'għamilt jien? Laqgħet naqbes, laqgħet niġri, laqgħet ngħajjat u nwersaq għaw xi ħadd għandu boċċa taħt idea, qed fiq issa stess. Xiri li jsjaj. Brothers and sisters, this is of another level, of another world. Me and you, we do not need a revival service. We are revival. Aħna revival. Hallelujah. Infatti s-salmist, taf xejdlu l-alla, mulej, revive me according to your word. Missir, Alla għadis, bil-Maltin sej kif jgħidilu, ma għajjimni jon kella għanqalni bil-kelma. Bil-kelma. Revive me by your word. Holy Jesus. I'm just in the beginning, in the introduction. Jek tridu iktar, ejja wada fil-ħoda. Hallelujah. Gloria lil-mulej. Eżiz aħwa, jekk intom tindunaw, meta jina u inti konna għadna fid-dlam, għax ma kien hemmx il-kelma. Dawk li jgħidulhom id-dark ages, jew iż-żmien ta' dlamiet, mhux għax ma kienx xemat u ma kienx bozzozz, għax ma kienx ix-xandir tal-kelma. Għax Alla jbirek ir-reliġjon ta' Ruma għamlet ruxma ta' snin u anka reliġjon tal-Ingilterra, l-Protestanti, jaħarqu eluf kbar ta' Bibji. U nismaħħom, eżatt. Allura l-Bibja ma kienx fidejn il-common person, ma kienx għarfin tal-kelma. Għalhekk it was called the dark ages. Now we are living in the light. Salmi 119 vers 105. Il-kelma tiegħek hija id-dawl għar-riġlejja. Il-kelma tiegħek hija Salmi 107 vers 20. Alla bat il-kelma u fejjaqhom u ħellisshom minn kull tiġri. Bil-kelma. Ħanajdlek, meta inti tħossok dawn, jew jien naf, tħossok dawn xorta ġurnalista l-kelma, għax il-kelma anka taħdem fuq il-ħass. Huwa fuq it-sunnarija, fuq il-pastart, kollox taħdem. Halleluja. Imma kull ma għandek bżonn, għandi bżonn kelma ta' kuraġġ. Kelma. Jew aqbad il-YouTube u isma' preachment ta' Gordon Jomanxie dak l-antipatku. Sewa, ma inti l-importanti mhux li l-għat tisma' inti l-aqwa tisma' il-kelma. Qed tifhmu? Jon kella ftaħ il-Bibja u ibda rajjat, ma bżonn issemma lil-neighbors sa taħdek. Sewa, imma ibda rilisja il-kelma. U għalhekk aħna nxandru il-kelma
li meta tismagħha tiġġenera fik u tqanqal fik fidi għas-salvazzjoni, fidi għal-fejqan, fidi għal-ħelsien, fidi għal-prosperità. Għax xejn ma jeżisti mill-kelma u kull ma jeżisti permess tal-kelma u jeżisti encapsulated fil-kelma. Jina u int frott tal-kelma talla. Xi darba Alla qal irrid xi ħadd jismu Gordon Giammanché, ħajkun. U għamel dan il-raġel sabiħa qudiemkom. Mhux u għamel irġiel sbieħaw ukoll u nisa sbieħaw. Jiena kieku nixtieq ma jiġunix nisa sbieħaw għax jgħinuni ħafna iktar, imma għamilhom kollha sbieħ. Jiena nixtieq kieku jiġu nisa goraħ biss, imma jiġu ħafna nisa sbieħ. Mbagħad ikolli daqsxejn kollha naqgħod fiġnej l-ora jgħid mulej ħalleluja ħa nibbażar il-ħajja tiegħi fuq il-kelma tiegħek. Amen. Imma la għamlek Alla, int sabiħ. U inti m'hemm bżonn tgħid għax nara kemm la għamlek Alla u inti fi ġbija Alla inti sabiħ. Infatti intom qed titqu taġ u jalla titqu iktar. David ma kellu l-ebda problema jgħidha dik. Għax qal grazzi mulej kemm jien sabiħ. Wow. Għak għalta. Għal thank you Lord for I am fearfully and wonderfully made. Ek għal fis-Salmi 139. Grazzi missi qadix tal-li jiena raġel. Ek għal David. David ek għal. Imma meta inti mhux qed tagħmilha biex tgħid kemm jiena sabiħ u kemm jiena dak ikraħ, le dak differenti. Imma meta inti tgħid grazzi mulej li għamilti sabiħ. Li għamilni sabiħa, li għamilni intelligenti, li għamilni bravu, li għamilni mbira. Inti vera qed tibni lek nifsek. U fil-Bibja teżisti li inti titkellem miegħek nifsek, David kien jagħmilha wkoll. Kien jgħid lilu nnifsu u minn hemm intejja. Lil min tgħid, li nnifsi. Tifhem? Inti jekk ħatola int tolli lek nifsek, għamilha għall-glorja talla u biex tolli l-ħadd ieħor miegħek għall-glorja tiegħek. Inti mhux tola inti u tbaxxi l-ħadd ieħor, inti dak li tajt ħatolli lek nifsek ħassaħħi lek nifsek. Tagħti glorja lil Alla x'ovvjament għand mingħajr Alla mingħajr kelma maħna ġej, imma wkoll biex issaħħaħ il-ħadd ieħor. Amen aħwa? Għaw xi ħadd għandu bżonn fejqan għandek uġieħ hawnhekk dwejja hawnhekk qed idejqek hawnhekk minnu dak il-persuna. Għandek uġieħ hawnhekk qed idejqek hawnhekk bej il-kustilji jisu hawnhekk minnu dak il-persuna li dej. Inti? Halleluja, ħadd fi issa stess. Poġġi dek fuq hawnhekk fuq sidrek. Ara ġej jessa l-qawwa tal-kelma qaddixa Alla. Isimgħuni aħna. Kemm minnkom xi darba taħsbu jew tiddubitaw li Alla jista' jiffejlja f'xi ħaġa. Mela once li Alla jopera failure mhux preżenti. Il-kelma Alla li hija Alla u Alla huwa l-kelma, il-kunċett tal-film ma jeżistix fis-saltna Alla, fil-moħħ Alla. Amen. Mela, dik il-sister poġġi dek fuq mela, fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret, nikmanda dak l ġieħ issa stess biex jitlaq nirrilisja kull uġġieħ minn fuq sidrek fejn hemm il-kaxxa ta' sidrek u fejn poġġi dek issa stess, grazzi mulej tal-fejqan. Nibat issa il-kelma qaddisa ħajja Alla f'sidrek, fuq il-kustilji tiegħek, f'kull organu f'dik l-erja u nikmanda dak l ġieħ jitlaq, kull forma ta' dlam titlaq, kull forma ta' komplikazzjoni f'dik is-saħħa titlaq issa stess, tinvadi l-kelma bħal laser fid-dlam u kun infejqa issa stess. Ħu nifsil ġewwa. Xaħat għandu on u juġa, u xaħat għandu u juġa, minni dan persona on ok tuġa. Xaħat għandak uġa, inti sister tuġa kon, ok poġġidek fuq on, poġġidek fuq on, ok għaw xaħat tiħor, on ok juġa, poġġidek fuq on, ok, poġġidek fuq on, ok għandek u dek on ok juġa, poġġidek ok juġa. Issa stess. Dini għal-qawwa tal-kelma Alla. Mela, grazzi mulej, ta' Sharon, ta' Jacqueline, ta' hija unek, nikmanda il-muskolu ta' onqok jiġi rilejsjat issa stess.
daw kollha li għandkom uġieħ fonqok. Nirrilisja l-qawwa tal-mulej fonqok, irċivi l-fejqan, kun infejjaq. Kun infejqa Jacqueline. Kun infejqa Sharon. Fissem Ġesu Kristu. Irċivi l-fejqan, Ġesu Kristu jfejqek issa stess. Ġesu Kristu jfejq il-fejqan, Ġesu Kristu l-kelma, Ġesu Kristu ħajja, irċivi fejqan, ċaqla onqok issa stess. ċaqla onqok issa stess. ċaqla onqok issa. Xaħat għandu jġiħ ta' rasa u fuq qed tħoss juġak u fuq. Minnu dak il-persuna tuġak għaw rasek, għaw qed tuġak rasek. Għaw xaħat qed tuġak rasek, minna għolli dek, tax tistħi, qed tuġak rasek għaw fuq. Qed tuġak rasek għaw, min inti? Poġġi dek fuq rasek, siste? Poġġi dek fuq rasek. Mela, grazzi mulej, fissem Ġesu Kristu, nikmanna dak l-ġiħ ta' ras biex jitla issa. Fissem Ġesu Kristu, kun infej għassa stess. Nibat il-kelma għaddisa glorjuża ħajja talla fuq ħajtek. U di kull forma ta' oppressjoni jitlaq minn fuq ħajtek issa stess, irċivi fejqan. In Jesus' name. Kam għaw xaħat xi kultant kif jgħidu bil-Malti titlef għajnejk. Minnu dak il-persuna raġel, xaħat xi kultant titlef għajnejk. Xi kultant titlef għajnejk. Minnu dik il-persuna, tax istħi, għalli dek. Tax istħi dik il-persuna xaħat jitlef għajnejk, raġel li nħas f'għajnejk f'qalbi. Minnu dik il-persuna, xaħat hawnhekk għandek dik komplikazzjoni, xi kultant titlef għajnejk, xi kultant x'inhi dik il-persuna, minni? Tistħix. Ok, mela poġġi dek fuq għajnejk, poġġi dek fuq għajnejk. Dal-persuna liħor li xi kultant għajnejk jitwerċu jgħidulu. Minnu dal-persuna, tistħix. Issa, ġixxi issa. Minnu dak il-persuna. Intiħi. Id-demma għajnejk, ok. Mela kamaw minnkom għandkom komplikazzjoni f'għajnejkom, għan tolbu jek. Għax din is-sena ħafna ħajfiqu minn għajnejhom. Poġġi bidejkom fuq għajnejkom. Memżom tafsuhom, poġġi dejk fuq għajnejk. Memżom tafsuhom. Kemm poġġija softly. Mulej, fissem Ġesu Kristu, mulej, grazzi tal-fejqan tal-għajnejn issa stess. Mulej kull komplikazzjoni u ġieħ fuq l-għajnejn, deni fuq l-għajnejn, lines, ċpar fuq l-għajnejn, mulej għaddis u ġieħ wara l-għajnejn, dak il-persuna li għanda għajnejha xi kultant titliffa, fissem Ġesu Kristu irċivi Ġesu Kristu jfejqek minn għajnejk issa stess. Kull komplikazzjoni f'għajnejk tfiq. Titla issa! Fissem Ġesu Kristu. Every complication in your eyes be gone now in Jesus' name. I release the anointing over the word of God. Release issa stess il-qawwa tal-mulej fuq il-kelma qaddisa talla. Grazzi mulej għal Vista 2020 vision. 2020 vision. I decree and declare over your eyes in the authority of Jesus Christ. 2020 vision in Jesus' name. Irċivi. Kamu minnkom dak kollha tlabtu qabel issa stess tara il-ħedek kif rasek kif inhi Marit lek fiqet taffit. Kemm id-differenza bej 1 u 10? Mela baqalek jisek 4 points oħra, għarġa poġġi dek, il-raġel poġġi dek, ħadmur issa stess, poġġi dek, il-kmanda dak li ġieħ jitla, brother jitla. Mela dawk li jintaw kallom il-ġieħ fonkom, minn huma dak il-ġieħ fonkom, kif qed tħossok inti sister? Aħjar, grazzi mulej, minn ktar. Kif qed tħossok inti sister? Ġieħ fonkom. Aħjar, grazzi mulej għaddiż, grazzi Ġesu, grazzi mulej. Grazzi mulej. Xaħat irkoptu, u ġieħ fil-kopta, f'din il-koppa. L-ġieħ f'din il-koppa. Fil-kopta the right knee. U ġieħ in the right knee. Poġġi dek fuq il-koptok. Kandek ġieħ fuq il-koptok. Fissem Ġesu Kristu mulej għaddis, grazzi, nibat il-kelma tijak, grazzi mulej tal-fejqan, grazzi li kullu ġieħ jitlaq, kull komplikazzjoni titlaq, mulej jirċivi glorja u nur, mulej inti jett il-kelma tijak li inti ollejt il-kelma anka l-fuq minn ismek stess. Ek tejt l-iskrittura. Grazzi mulej tal-fejqan, grazzi ta' dik l-irkoppa fejqan, grazzi tal-inflammazzjoni jitla issa stess. Ligaments, xaħat għandu? Ligaments, entangled ligaments. Entangled ligament.
Okay, I hear it in the area of the stomach. Entangled ligaments entangled fl-area tal-istonku. Ok, metti la tua mano là e ringrazia Dio per la guarigione. Xaħat ieħor entangled ligaments, xaħat għandu ligaments entangled, xaħat ieħor. Grazie mille Addis, grazie Signore per la guarigione per questa sorella. Grazie che tu lo stai toccando la parola, Signore, la guarisci, l'unzione dello Spirito Santo la guarisci, sei guarita nel nome glorioso di Gesù Cristo e con la parola potente del Signore. Alleluia, riceve la tua guarigione. Grazie mille Addis, grazie Gesù. Grazie Gesù, grazie mille. Thank you Lord, thank you Holy Spirit. Thank you Holy Ghost, thank you Holy Ghost. Xaħat ma tistax torqod dal-aħħar kellek jien ma tistax torqod li jili ma jistax jorqodu. Xi ħadd ma tistax torqod dal li jili, kellek il-jili daw l-aħħar ma tistax torqod. Alleluja. Wow, Jesus. Lift up your hands. Stand up, every one of you. Those whom you couldn't sleep in the night, especially. Unbelievable, ma tistax torqod, ma tistax torqod, ma tistax torqod. You know, the enemy tried to rob you of rest because when your body gets tired, it's easily to get sick. Il-għadu jiprofa jisir ek mill-mestriħ ħalli jajjik għax mbagħad ġismek faċilment iktar faċilment ibaradulek. Okay, lift up your hands, put your hands on your heart. Father, in the name of Jesus, kulħadd jaqbel miegħi f'isem Kristu, mulej kull forma jew sintomi ta' insomnia, kull forma ta' nuqqas ta' serħan, mulej Addis kull spiritu ta' torment li ġi kontra l-poplu tiegħek biex jitturmenta u jistra il-mistrieħ, nieħu awtorità issa stess f'isem Ġesu ta' Nazaret. Nirrilisja fuqek l-Spiritu tal-mulej, l-Spiritu Santu, f'isem Ġesu Kristu. Millum il-qoddim tkun tista' torqod faċilment, torqod fil-paċi tal-mulej. Il-lejla niddikjara kollha kemm intom torqdu faċilment. Halleluja, grazzi mulej, l-Ispiritu Talla qed jarak, l-Ispiritu Talla qed jarak, halleluja. Grazzi mulej, l-Ispiritu tal-mulej qed jarak, l-Ispiritu tal-mulej qed jillokak. Grazzi mulej Addis, serħan, paċi, mistrieħ. Mulej għax inti tgħid fil-kalma tiegħek li inti tagħti mistrieħ lill-maħbubin tiegħek. Grazzi mulej. Thank you for rest, thank you for rest. Thank you for that. Let's all stand. Let's all stand. Thank you, Lord. So, mama. Lift up your hands, everybody. Kulħat jolli deħle mulej. Jekk inti l-lejla tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu. Emmanuel. Come on, everybody, worship him. Emmanuel. Your name is called. There's an anointing for healing right now. Healing is flowing in this place. God with us. Awdilka dan Espiritu Santu sabiħa bħalissa. Idħlu fil-qima. Enter into worship. Enter into worship. Lift up your voices. Lift up your voices higher. Hallelujah. Emmanuel, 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 Emmanuel. Your name is called Emmanuel. God, you with us, revealed in us. His name is called. Għaw persuna ġdida lejla. U inta tistaqsi li kien nifsek imma dal-affarijiet qatt ma rajthom daw x'affarijiet huma. Il-mulejiet jgħidlek ibni. Daw l-affarijiet ħallejtek tesperjenzhom biex norik li jiena ħaj u inti tara li jiena ħaj fost il-poplu tiegħi. Għalkemm inti qiegħed taw il-lejla
Parti minnek ma triġ kunaw, imma l-lum il-mulej jgħidlek, għawnina ħawiltek u għawnina zrajtek, ħalli inti twettaq il-pjan tal-mulej li għandu għalik. Tibżax, sakaba brodo kobo sandala badassi, sonna la mandrija so. Fl-spiritu tijaj ukoll qed inħoss, waħda mill-persuni ġodda li għadaw il-lejla, hemm issues fuq ix-xogħol tiegħek. Hemm issues li qed itaqluk fuq ix-xogħol tiegħek. In my spirit I hear there's a new beginning, hemm bidu ġdid, hemm bidu ġdid. Il-lejla il-mulej ħajmissek anka issa stess. Hallelujah, gloria lilek mul qadis. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Something about your job. Xi ħaġa fuq ix-xogħol tiegħek li ilha taqlek. Kura basika. Jista' jkun li inti il-mulej tlabtu biex jiftaħlek bibien għal xi xogħol ieħor. U fl-ispiritu tiegħi qed inħoss li dan il-mulej qed jgħidlek li dal-waqt iseħħ fil-ħajja tiegħek taqtax qalbek il-mulej sema t-talb tiegħek. Jesus, sakaraba shoyo tobo sakata la mandroi. Son babara yamando kobo rodobo sikila dai. Rokamandi kia daba soko to pro kamambiri soto. Jekk inti llum jataw għall-ewwel darba u tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, verament tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, u verament tixtieq ħajja ġdida mal-mulej. Jekk inti dit-talba qatt metta li ħanejt issa stess, ejda minn qalbek u ejda minn fommok. Kulħadd ejdi talba warajja, inkluż intom dawk li intom fuq il-YouTube. Ejdi talba warajja minn siqadis. Grazzi ta' Ġesu Kristu. Grazzi ta' salvazzjoni. Mulej, jina midneb. U nemmen li inti mittalija fuq is-salib. U nemmen li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek insalvajtni. Aħsilni bid-dem mażiż tiegħek mulej. U millum il-qoddim imlini bil-preżenza tiegħek Ġesu. Niddikjara minn fommi u nemmen b'qalbi kollha Ġesu għal ben tal-ħaj li huwa s-sit u s-salvatur tiegħi. Grazzi mulej nirċivi l-fejqan tiegħi, nirċivi l-maħfra ta' nubieti u nirringrazzjak millum il-qoddim mulej li inti missieri u jiena ibnek fi Kristu Ġesu għal glorja tiegħek missier. Amen. Halleluja. Imanu. Halleluja. Gloria l-mulej. Halleluja. Għal dawk kollha li intom fuq YouTube, God bless you, narawkom kull nar l-erba' li ġej fis-seba', is-sibt li ġej fis-seba' u l-ħadd fil-għodu fl-10. God bless you YouTube viewers. Halleluja.